L-espert ewlieni fl-inkjesta tal-isptarijiet l-Irlandiż Jeremy Harbinson irrifjuta li jixed anka quddiem qorti fir-Renju Unit, waqt li l-Pulizija tal-Irlanda ta' fuq issa ddikjarat li qed qis il-każ bħala magħluq. Dan sar magħruf fil-Qorti Maltija l-erba' filgħodu waqt seduta oħra fil-kawża fejn numru kbir ta' persuni fosthom l-eks Prim Ministru Joseph Muscat qed jiġu akkużati b'rabta mal-konċessjoni tal-isptarijiet. Il-kawża hi bbażata fuq l-inkjesta tal-isptarijiet ordnata mill-Maġistrat Gabriella Vella u l-iswied iżjed minn 11 miljun euro waqt li damet għaddejja 5 snin. Qabel ġiet ippubblikata biss lejliet l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew f'Ġunju tas-sena l-oħra. Fl-istess seduta tal-erba' l-avukat Sean Sherry De Caro mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali informa lil qorti li rċivew tweġiba għat-talba biex Harbinson jixed minn qorti fir-Renju Unit. Iżda talbu jagħmlu referenza għall-affidavit li l-Irlandiż kien ippreżenta fi frar din is-sena. F'dak l-affidavit Harbinson kien iddikjara li mhu se jiġi qatt lura Malta u li bl-ebda mod marid ikun involut fil-proċeduri li għaddejjin fil-Qorti Maltija. Kien iddikjaraw ukoll li m'għandux jaqsam xejn mal-akkużi kriminali u l-ordnijiet ta' friżar li nħarġu wara l-inkjesta. Għal-mistoqsijiet tal-avukati tad-difiża Dr. Sherry De Caro qal li l-Pulizija tal-Irlanda ta' fuq sabu li Harbinson jinsab barra r-Renju Unit u li għalihom dan issa huwa każ magħluq. Fid-dawl ta' dan l-iżvilupp id-difiża staqsit se tkun it-triq il qudiem. La darba l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali stess kien iddiskriva lil Harbinson bħala xhud indispensabbli. L-Avukat Vince Gallia qal li l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali jeħtieġ jgħid se jagħmel b'mod speċifiku biex dan fl-aħħar mill-aħħar jexed, waqt li fakar li l-qorti ilha sena u nofs tistenna l xejn fl-istess ħin li l-akkużati jibqgħu imdendlin sakemm xi ħadd jiddeċiedi x'se jiġri. L-Avukat Franco De Bono qal li sa issa jinħassu l-konsegwenzi tal-fatt li l-istar witness li fuq u bbażat il-każ kollu qed jirrifjuta li jixed. Konsegwenzi li l-akkużati li huma affaċċjati bi freezing orders fuq il-flus, il-proprjetà u l-kumpaniji tagħhom ilhom iħossu għal xhur twal. L-Avukat Edward Gatt kompla li jekk hemm bżonn tixed l-Avukat Ġenerali nnifisha biex tindika t-triq il qudiem għax inkella l-każ se jibqa' jaqgħad fl-istess ċirku. Dr. Janella De Marco qalet li Harbinson qed iġib ruħu b'arroganza li qatt ma smajna biha qabel, anke jekk l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali jaf x'inhuma l-konsegwenzi jekk xhud ma jkunx jista' jiġi kkontrollat. L-Avukat Vince Gallia ġibet l-attenzjoni wkoll kif fix-xhur li għaddew Harbinson kien informa lil qorti li ma setax jiċċaqlaq mill-Irlanda ta' fuq minħabba mart serju li kellha martu biex issa jirriżulta li ma jinsabx fir-Renju Unit. Il-qorti mistennija tieħu deċiżjoni fis-seduta ta' 3 ta' Diċembru li ġej. Il-ġimgħa l-oħra fi proċeduri separati Harbinson ġie multat 500 euro mill-qorti wara li għal darba oħra ma tfaċċax biex jixed waqt li nħareġ ukoll mandat biex jekk dan jiġi Malta jittieħed il-qorti b'urġenza.